Tnediet it-tmintax-il edizzjoni tal-kampanja tal-Piggy Bank fl-iskejjel li ssir kull sena bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund fl-iskejjel kollha f'Malta u f'Għawdex, finanzjament mill-Bank of Valletta. Din il-kampanja tħeġġeġ lill-istudenti biex minn ta' żgħira jitgħallmu jwarbu xi ħaġa tal-flus għal min hu fil-bżonn. Pas-sena l-oħra din is-sena wkoll se tkun kampanja ambjentali għaliex il-karusijiet m'għadhomx ikunu tal-plastik imma minflok tal-kartun. Fuqhom hemm 3 pinġijiet li saru mit-tfal stess u li ntażlu minn fost 162 pinġija li ġew sottomessi f'kompetizzjoni bit-tema Infittxu dak li jaqadna. Is-soltu mart il-President dejjem iżżur it-tfal fl-iskejjel, iżda s-Sinjura Mirjam Vella kellha biss opportunità waħda li tagħmel dan tul din il-Presidenza minħabba l-pandemija. Minkejja dan xorta se twassal il-messaġġ tagħha fl-iskejjel b'mod virtwali. Il-President ta' Malta George Vella tenna l-importanza li mit-tfulija kulħadd jitgħallem ikun solidali ma ta' madwaru. Jien nemmen u għandi fiduċja kbira li t-tfal f'dik l-età jitalmu din il-lingwa, palma jitalmu affarijiet oħra. Wieħed ikellimhom fuq dal-affarijiet, jurihom eżempji ta' kif serin l-affarijiet u m'għandix dubju li din tibqa' waħla ġo moħħhom għalkemm meta jikbru. Jekk il-babin jipprovdilhom għadha pitada, ikunu kapaċi li dik il-lingwa jitkellmu u jsarfuha billi jsiru donaturi bħal manna ħafna li qegħdin illum donaturi fil-Community Chest Fund. Is-somma finali titħabbar fl-istrina l-għada tal-miliet.